Il-Gvern ħabbar inċentiv ġdid li se jkompli jwassal għal investiment sostenibbli f'pajjiżna. Dan hekk kif fit-tliet xhur li ġejjin se jiġbor l-informazzjoni kollha tal-kumpaniji Maltin u Għawċin li huma mniżla fuq il-Borża ta' Malta relatati mal-kunċett magħruf bħala ESG. Din it-tip ta' informazzjoni tinkludi l-prinċipji ambjentali, soċjali u ta' governanza fl-operat tal-kumpaniji. Ħabbret dan il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Miriam Dalli hekk kif spjegat li l-kunċett tal-ESG huwa kriterju li llum il-ġurnata ħafna kumpaniji jagħtu każ huma u jistabbilixxu ruhom. Il-Ministru Dalli spjegat kif din l-informazzjoni se tiġi kkumpilata u l-benefiċċju li toffri. Li ħanamlu huwa li ser nibdew niġbru din id-data minn dawn il-kumpaniji, dik id-data ser nagħmluha f'forma ta' scoreboard u hemmhekk mhux se nkollna klassifika ta' kumpanija versus l-oħra, imma investitur li jkun interessat flok joqgħod jiġbor l-informazzjoni minn hemmhekk u minn hawnhekk ikollu l-viżibilità li jara kollox fi scoreboard wieħed fejn jista' jkun qed iqabbel dik il-kumpanija x'qed tagħmel fuq dawn it-tliet pilastri. Spjegat ukoll kif bħalissa għaddejjin il-preparamenti kollha sabiex jitħejja sit elettroniku apposta għal dan il-għan. Irridu naraw iktar kumpaniji investu fil-qasam ambjentali, dak soċjali u anke ta' governanza. Fil-fatt, iktar ma jgħaddi żmien, iktar se jkun obbligu fuq il-kumpaniji li investu fejtlu dawn l-ESG, environmental, social u governance. Ħanibdew aħna min-naħa tagħna mill-kumpaniji li huma listed fuq il-Borża ta' Malta. One News tkellem ukoll ma' Karl Bartolo mill-kumpanija Metserf hekk kif sostna l-importanza li l-kumpaniji lokali jinvestu fl-ESGs. Sostna kif il-kumpanija li rrappreżenta iffukat fuq il-prinċipju ambjentali tal-ESGs fl-2014. Konsidrajna l-ambjent u llum il-ġurnata għandna waħda mill-ikbar PV farms Malta, kienet l-ikbar waħda. Bnejnija fit-2014, naħseb kien eżempju għal ħafna kumpaniji Maltin oħrajn biex idaħlu PV farm systems bħal dak kif għamilna aħna.